Lodwa tajba, nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Daw ta' kun min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina l lista kollox, jaħfrinna dnubietna jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamil mulej li l-fideli tiegħek jitħejjew kif jixraq għal-festi tal-Għid biex aħna li b'qalb imħeġġa il-qajna li raznu l-ġisem f'dawn il-jiem tar-Randan, niksbu minn dan it-taħriġ frott kbir fir-ruħ għal kulħadd. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, jekk il-bniedem ħażin jerġa' lura minn ħtijietu kollha li jkun għamel u jħares il-liġijiet kollha tiegħi u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u jgħix u ma jmutx. Ebda dnub milli jkun għamel ma nfakkarlu u jgħix minħabba fil-ġustizzja li jkun għamel. Forsi jintoġobni l-mewt tal-ħażin, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn triqatu u jgħix. Iżda mbagħad forsi se jgħix il-bniedem ġust jekk jerġa' lura mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażin kollu li jagħmel il-bniedem il-ħażin. Ebda waħda mill-emejjel tajba tiegħu ma nfakkarlu u minħabba l-qerq li jkun għamel u l-ħtija li fiha jkun waqa' huwa jmut. Intom tgħidu mhijiex sewwa l-imġiba tal-Mulej? Issa jisimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiegħed mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u jisalva ruħu għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-Mulej. Sam responsorjali, jekk tal-ħtijiet int tagħti każ Mulej, min jista' jżomm sħiħ flimkien? Jekk tal-ħtijiet int tagħti każ Mulej, min jista' jżomm sħiħ? Min iħlar tinsejjaħlek Mulej. Isma' Sidi il-leħen tiegħi. ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena. Flimkien, jekk tal-ħtijiet int tagħti każ Mulej, min jista' jżomm sħiħ. Jekk tal-ħtijiet int tagħti każ Mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Flimkien, jekk tal-ħtijiet int tagħti każ Mulej, min jista' jżomm sħiħ. Jien lil Mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa s-sebħ. Flimkien, jekk tal-ħtijiet int tagħti każ Mulej, min jista' jżomm sħiħ. Aktar milli l-assisa s-sebħ jistenna Iżrael lil Mulej, għax għand il-Mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdi lill-Iżrael minn ħtijietu kollha. Flimkien,
jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma titlux fis-satna ta' smawiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari la toqtolx. Mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd il-ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju u jekk jgħidlu iblaħ ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li hu għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal. U mur l-ewwel irranġa maħuk u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qordi ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għandek miegħu fit-triq li ma jmurx jagħtik fidej l-imħallef u l-imħallef fidej l-assis u hekk issibru hekk fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġu ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mur l-ewwel irranġa maħuk, imbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mattew lid-dixxipli tiegħu. Qed jgħidilhom kemm importanti li jkollhom dan l-istil ġdid ta' ħajja li huwa iktar esiġenti minn dak li kienu jafu qabel. Fil-fatt Ġesu jsemmi smajtu x'intqal la toqtolx. Kien wieħed mill-kmandamenti ta' Alla li kien magħruf sew. U aħna nafu kemm importanti wkoll dan il-kmandament ta' Alla la toqtolx. Fil-fatt is-soċjetà taċċetta wkoll dan li hu kmandament ta' Alla u taċċetta li qtil huwa ikraħ. Ma tgħidx dan huwa kmandament li Alla ta' lil min jemmen fih u għalhekk jekk inti ma temminx f'Alla inti liberu tista' toqtol. Ma tirraġunax hekk tgħid il-qtil huwa ikraħ. U l-qtil nafu li huwa ikraħ dejjem kemm ta' persuna mimlija ħajja li wieħed joqtolha, kemm ta' min hu vulnerabbli, kif ukoll ta' min hu vulnerabbli u dipendenti u għadu ma twelidx. Imma Ġesu hawnhekk qed jgħid m'hemmx għalfejn tkun qtilt biex tgħid tagħmel xi ħaġa ħażina, imma anki jekk inti tinkorla għal ħuk jgħid u tibda tinsulentaħ u tweġġew bi kliemek. Nafu li meta wieħed joffendi lil ħaddieħor iweġġa' u Ġesu qed jgħid m'għandniex bi kliemna noffendu jew inweġġgħu lil ħaddieħor. U għalhekk anki jekk nagħmlu hekk inkunu qed nagħmlu ħażin u nafu kemm hi komuni kemm niltaqgħu ma' kliem illi jweġġa' li jinsulta u li jħalli ħafna ħsara.
Ġesu jridna nħarsu lejn l-attitudni tagħna biex lejn l-oħrajn aħna nħarsu lejhom tassew b'mod nisrani, ngħidu llum jiġifieri li aħna inħobbu lill-oħrajn u min-naħa tagħna jkollna dejjem il-paċi f'qalbna u l-paċi mal-oħrajn. Għalhekk jgħid Ġesu jekk inti tkun qed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal. Mill-ewwel irranġa ma' ħuk u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Qed jorbot Ġesu l-attitudni l-oħrajn mal-qima lil Alla. U għalhekk innotaw il-kliem twed ittella l-offerta tiegħek biex tqiegħda fuq l-artal, ħalliha quddiem l-artal. Biex l-ewwel tirranġa ma' min inti b'xi mod jew ieħor miġġieled. Imbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Kemm importanti qed jgħid Ġesu li aħna meta aħna nagħtu qima lil Alla niftakru illi rridu nkunu almenu min-naħa tagħna fil-paċi mal-oħrajn. U jekk niftakru li aħna miksurin nippruvaw nirranġaw mal-oħrajn. Mhux qisu xejn mhu xejn, jiġifieri mhix problema għalina, laqwa li jiena ma' Alla okej u mbagħad mal-oħrajn nista' nkun miġġieled. Kemm jiddependi minna naturalment, Ġesu qed jgħid inti tagħmel ħiltek, aħna nagħmlu ħilitna biex nirranġaw mal-oħrajn, issa jekk l-oħrajn ma jridux, kultant jiġri hekk, x'tista' tagħmel. Imma almenu min-naħa tagħna nkunu għamilna ħilitna biex inkunu tassew fil-paċi mal-oħrajn. Għalhekk Ġesu dejjem li jrid is-sinċerità tal-qalb. Għax minn hemm imbagħad joħroġ l-emil tagħna u għalhekk li d-disċipli jgħidilhom li l-ħajja tajba tagħhom trid tkun ħafna aħjar minn dik tal-kittiba l-Fariżej, għax ħafna minn dawn il-kittiba l-Fariżej li kienu jagħmlu ħal-wiċċ in-nies biex jidhru u qalbhom kienet il-bogħod minn Alla. Imma jgħid l-importanti għall-qalb, is-sinċerità tal-qalb. U għalhekk li aħna fil-qalb inkunu tassew fil-paċi ma' Alla u mal-oħrajn. Nafu li dan il-kliem mhux faċli, kultant huwa għebes, imma nafu li dan huwa il-kliem li wassalna tassew għall-ħajja u l-ħajja ta' dejjem. U għalhekk nitolbu llum il-Mulej biex jagħtina din il-qawwa, din il-grazzja. Aħna nafu li hu kontinwament iġeddidna jekk aħna nħalluh anki fl-iżbalji tagħna jerfana minnhom. Imma nitolbuh ħafna biex nieħdu bis-serjetà dan il-kliem tiegħu ħalli aħna nistgħu ngħixu tassew fil-paċi tal-qalb u fil-paċi wkoll mal-oħrajn. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lil-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina Mulej il-grazzja li aħna nkunu dejjem fil-paċi mal-oħrajn li nagħmlu ħilitna biex min-naħa tagħna dejjem ngħixu f'din il-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Tolbu anke għall-qraba tagħna li huma morda. Inti Mulej ħoħsibhom u għinhom fid-tbatija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin ibatu minħabba il-ġlied u l-vjolenza. Nitolbu għall-poplu tal-Ukrajina, fil-Palestina wkoll u b'tant postijiet oħra wkoll fejn hemm il-ġlied u l-vjolenza. Nitolbu biex min-naħa tagħna aħna dejjem nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi wkoll fit-terremot fit-Turkija u s-Sirja li għadhom idibatu minħabba t-terremot u għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex jagħtuhom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu biex aħna dejjem inħarsu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tat-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek li bih fil-kobor ta' tjubitek oġbok taħfrinna ħtijietna u tatina salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna ntrażżam fina drawwiet ħżiena. Tarfana ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina drawwiet tajba u troddinna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna, bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iemmuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smawit, imbilek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fl-għola ta' smawit. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna fismek. U l-kelma li bija l-bnedmin salvaw, lit li inti tagħti lil-midinbin, it-triq li minna jaslinna islim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek, li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-appostli tiegħu ħavedejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi waqt li xandar ħnina tiegħek taħ li d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana enta salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna ibnek ħallina dar ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stestajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier qaddis nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek. U b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku u mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli, mal-isfijiet kollha mal-poplu tiegħek kollu. Għammel il-Knisja tiegħek tkun għall-bled minn kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġi Mqazza Marija Umm Alla u mal-qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien, biex jissieħbu flimkien faqda sieħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-minja tas-sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li permezz tagħha aħna niftakru li aħna l-koll uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema inta fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la taħħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jitkellma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament imqaddes tiegħek, nitolbuk li bis-saħħa tiegħu nitnatfu mid-dnubiet li moddija u niġġeddu, ħalli jkollna sem mill-ġid tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Aħna nikkontemplaw illum il-missieri ta' tbatija, niftakru u nitolbu mod speċjali għal dawk li huma homeless bla dar biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu f'din it-tbatija tagħhom. Fl-isem tal-missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna, għallik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minnar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sija Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħud ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sadnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum offrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħud ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnita bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġeneral wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tat-tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina d-dobieta ħarisna minna tal-infern. Ħuġ ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sena Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa tijarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina d-dobieta ħarisna minna tal-infern. Ħuġ ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missiena li inti fis-smawit, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa tijarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkanti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza 14 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, mill-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħuq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għal, itlob għalina, xebba li tistħuq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob torri għalina, ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob farax għalina, tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa u Malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu, għatilinna għaddejja tiegħek mullejanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasin walna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fasiqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. amen, Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U Madde Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. amen, San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.